Għawċin li tkellmu ma' One News esprimew ir-rabja tagħhom għal kif żewġ kuntratturi aħwa tad-deputat nazzjonalista Chris Sajt, Peter Paul u Joseph Sajt fl-aħħar xhur ħadwa moda li laħalħu l-bajli ta' trakkijiet tal-konkos tal-kumpanija tagħhom Sajt Construction Limited f'Witt u jarmu s-siment illegalment f'kanal li jagħti qarram l-ħamra. Ftit jimilu laqda nadur nadif il-mentat li rad bajnejja dan l-aġir illegali, dan qed jitwettaq mhux biss kontra l-liġi imma wkoll minn kellem tabella li tfakkar b'mod ċar li m'għandux isir rimi hemmhekk. Il-grupp ambjentali rrimarka li b'riżultat ta' dan l-aġir, il-kanal tal-ilma li jgħaddi minn taħt il-wiċċ ta' triq qed jiġi mblukkat. X'aktarx li ssir ħsara wkoll lill-għelieq tal-madwar u lill-istruttura tat-triq u dan joħloq periklu għall-pubbliku filwaqt li jeddet l-għajxien tal-bdiewa. Ikkuntattjat minn One News is-sindku tan-nadur Edward Sajt li jiġi ħu d-deputat Chris Sajt u wkoll ħu żewġ kuntratturi tal-kumpanija Sajt Construction Limited għalli meta rappreżentanti tal-Aqda Nadur Nadif kellmu dwar din is-sitwazzjoni talobhom jirrapportaw dak li raw bajnejhom u jgħaddu ritratti lill-awtoritajiet konċernati inkluż il-Pulizija. Is-sindku tan-nadur qal li l-Kunsill Lokali jikkundanna bil-qawwi atti bħal dawn u partikolarment oxxenità bħal din. Huwa wiegħed li l-Kunsill se jibqa' jaħdem ma' Nadur Nadif biex jitwettaq aktar ġid fir-rigward tal-ambjent. Nies minn Nadur li tkellmu ma' One News irrimarkaw li ironikament filwaqt li l-Kunsill immexxi minn Sajt oġġezzjona b'mod voċiferu għal diversi applikazzjonijiet mal-awtorità tal-ippjanar fir-raħal tan-Nadur, l-istess Kunsill ma ħarx il-bżonn li jirrapportaw nnifsu din il-qerda ambjentali li qed iwettqu is-sindku. Il-Kunsill u s-sindku tan-Nadur lanqas ma qatt irrapportaw l-impjantu bitħa industrijali illegali li mbliet minn ħut is-sindku taħt it-torri ta' Kenuna, post ieħor pittorest u barra żona mill-iżvilupp issa meqrud bl-illegalitajiet. Dan l-impjant għadu jiġi operat b'mod illegali ta' kuljum minkejja li nħarġet ordni ta' infurzar. Min-naħa tiegħu b'kuntrast mas-sindku tan-Nadur, is-sindku tax-Xara Kristjan Żammit mhux biss ikkundanna bisħieħ dak li sejjaħ att kriminali, iżda qal li hu stess talab lill-Pulizija biex tinvestiga. Kelliem mal-Pulizija qal lil One News li l-Pulizija dejja bl-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ.